U ninsab hawnhekk l-iskola ta' St. Patrick's, ovvjament għaliex qegħdin hawn, x'isima l-iskola tagħkom? St. Patrick. Ej, bleżat mela. U ħansiru nafu daqsxejn iktar dwar dan il-qaddis. Imma darba l-informazzjoni mhux sentija jien, imma ħajtuha daw. Għalkemm huwa l-qaddis protettur ta' l-Irlanda, St. Patrick's twielet l-Ingilterra. Għalkemm jgħidu li Patrick keċċa jisrib u għalhekk dejjem narawh bisrib, madwaru x'aktarx mhux veru għax ixrib fl-Irlanda jidhru li qatt ma kienu hemm. Skont il-leġenda St. Patrick's kienu jużaw ix-xitla magħrufa bħala shamrock biex jispjega Trinità mqazza. Illum din hija simbolu tal-Irlanda. L-ewwel parata għal San Patrizju saret fil-17 ta' Marzu 1601, però saret fl-Amerika fil-Florida. F'St. Patrick's Day suppost jiekol corn beef u kaboċċi. Kif inti? Inti s-sur masta din l-iskola, mhux hekk. Hekk jgħidu, ninsab tajjeb taw. Tajjeb, dak l-aqwa. Kemm importanti għalik li l-istudenti jitalmu jaqraw? Jien naħseb li l-istudenti meta jaqraw jidħlu f'dinja li tikkalmhom, tagħtihom ħafna spazju għall-immaġinazzjoni u fl-istess ħin anke jitalmu, jitkellmu, jaħsbu u jirraġunaw aħjar. Issa aħna għall-festa ta' San Patrizju tajjeb, ħsibna f'xi ħaġa żgħira flimkien ma' Infrastructure Malta għal sentukom b'1000 voucher biex tkunu tistgħu ssarfu f'kotba biex daw ta' warajja jkollhom xi jaqraw sewwa. Ħallejtni bla kliem nixtieq nirringrazzjak ta' din l-għajnuna kbira bla dubju se nkun qed nimlew librerija tagħna b'kotba aktar adattati u żbieħ biex it-tfal ikunu jistgħu anke mal-għalliema ifittxu aktar kotba li jinteressaw ruhom fihom hekk li jaqraw jieħdu gost f'dan id-delizzju tant sabiħ. Grazzi ħafna.